Raġel Taljan ta' 42 sena fil-ġriħi ta' natura gravi wara ħabta bejn żewġ karozzi fi San Giuseppe fil-Hamrun. l ġident seħ għal ħabta tal-ħamsa niqsin kwart bejn vettura tat-tip Peugeot, misjuqa minn Taljan ta' 36 sena residenti San Pawl il-Baħar u vettura tat-tip Volkswagen misjuqa minn raġel ta' 34 sena residenti Santa Venra. Italjan ta' 42 sena li ttieħed l-isptar u li ġie ċertifikat li sofri minn ġrieħi gravi kien passiġġier fil-vettura ta' tip Peugeot. Is-sewwieq Taljan ta' 36 sena ġie ċertifikat li qed jisofri minn ġrieħi ta' natura ħafifa. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.